Il-General Workers Union u l-Gvern jinsabu qrib li jilħu ftehim li jsolvi l-problema ta' 600 ex ħaddim tax-xatt u werita tagħhom. Dan wara li ilhom għal iktar minn 20 sena mċaħda mill-pensjoni dovuta lilhom mill-Fond tal-Kontingenzi. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarb sostna li l-Union talbet lill-Gvern għal kumpens ta' 28,000 euro għal kull ħaddim tax-xatt li mill-1993 sal-2007 ikkontribwixxa terz mill-pagga tiegħu f'dan il-fond. Sissa l-General Workers Union diġà laqgħet madwar 450 formula ta' ħaddiema li huma intitolati għal dan il-kumpens. 70% minn dawn l-applikazzjonijiet huma mill-werrieta tagħhom. Sal-2007 dan il-fond kellu bilanċ ta' 17 miljun lira Maltija. Joseph Caruana, ex ħaddiem tax-xatt li rappreżenta lil ħaddiema fin-negozjati għal din il-pensjoni, sostna li minħabba miżappropriazzjoni ta' fondi issa l-fond naqas b'70% biex bekk huwa stmat li llum il-fond fih biss 12 miljun euro. Caruana spjega li ammont mill-flus intużaw biex tkun iffinanzjata r-riforma tal-ħaddiema tax-xatt, dan minkejja li l-flus kienu marbuta b'użu speċifiku. Min barra dan il-ħaddiema tax-xatt sostnew li hemm ammont ieħor mill-fond li ma jafux sar minnu. Waqt konferenza tal-aħbarijiet l-eks ħaddiema tax-xatt irrakkuntaw b'afsa ta' qalb kif għal diversi drabi sabu l-bib magħluq f'wiċċhom meta resqu lejn Ministri Nazzjonalisti sabiex jingħataw dak dovut lilhom. B'ex ministri bħal Austin Gatt iġielhom jiddikjaraw li m'għandhomx dritt tal-pensjoni tagħhom u Tonio Fenech jistqar li m'hemmx biżżejjed flus xi tqasmu. Kien għalhekk li l-General Workers Union issa qed issejjaħ id-dikjarazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fl-aħħar jiem fil-konfront ta' dawn il-ħaddiema bħala ipokrezija sfaċċata. Dan għax wara snin jgħidlu lil ħaddiema li ma kellhomx dritt fuq dawn il-flus, issa qed jgħidu li l-ħaddiema għandhom jingħataw dak dovut lilhom. Zarb qal li d-dikjarazzjonijiet tal-Partit Nazzjonalista huma tentattiv qarrieq biex jitfixkel il-ftehim li se jintlaħaq mal-Gvern preżenti, ftehim li qatt ma ntlaħaq f'20 sena minn Gvern Nazzjonalista.